Kif tħares li xaħat bħal Marka Milleri allura? Marka Milleri ħabib tiegħi, ġifieri tkellimna anki fit-tul. Femni. Jiena minnu rivoluzzjonarju għak joġobni. Għax l-affarijiet fid-dinja nbidlu. Nis rivoluzzjonari, mhux biex joqgħod min joqgħod id-dar, id-dar fuq zaq. Ussa għandu raġun f'kollox, ħadd ma jkollu raġun f'kollox, imma għandu raġun ħafna affarijiet. Li fil-mara tiegħi apparentament. U l-problema li vera, imma kompli. Mark, naħseb, mux naħseb ċert, jitkellem ġenwinità, soċjalist ta' vera. Żgur li ma tistax kontra. Titkellmu intu Mark? Jirrispettani ħafna lejli, kif taqbad tajt. Fuq xi titkellmu intu Mark? Fuq ġili tkellimna anke fuq Manuel Island u kollox. Jaf li jena kif taqbad tajt. Minnix dak it-tip la taqbadni minn hemm nieħri tgħodni fejn trid. Ġifieri naħseb nies bħal Mark jarfu nies bħalhom ta' kif, ġifieri ġili tkellimna anke wara rajt il-podcast tkellimtu. Għatlu rajtu li mhux jgħat Malta hekk. Nkellmu ħapjaġir ħafna, ġifieri mal-batlu messaġġ u mal-ewwel bat li voice ma jew sibi kif inti. Użattek jagħmelha. Jew hekk jew ħaqal-Manuel. Hekk kalma Mark. Ma fimni nħobbu, fimnina bniedem li nisbħalu nħobbu.